Għandu mistoqsija għalikom it-tlieta kollha. Bħala nisa bir-rwol importanti rispettivi fis-soċjetà. Ma tasbux li hija inkwetanti l-fatt li naraw każi bħal ta' Bernice Natumot u każi oħra bħal ta' Chantal Ketkut li r-raġel tagħha li qed jiġi akkużat li qatilha wkoll li qiegħed għandu ċertu libertajiet se jkomplu jiddemotivaw biex vittmi ta' vjolenza domestika li qegħdin nibatu fis-silenzju fi djarhom jagħmlu dak il-pass biex jirrapportaw lill-aggressuri tagħhom. Ma tasibx li meta jaraw dawn il-każi meta kien hemm nuqqas ta' protezzjoni biex tkompli tbedhom milli actually jfittxu l-għajnuna xi bżonn li dawn ħajjiġu attakkati bħalma ġara f'dawn il-każi. Fuq il-każ ta' Chantal Ketkuti m'iniex informata dwar il-rajt ir-reazzjoni fuq il-medja u m'għandix id-dettalji dwar il-każ, però ċertament mhix aċċettabbli li persuna li hija mresqa l-qorti u akkużata b'ċertu aġir li qatlet persuna oħra, qatlet mara u illi qed tkompli tgħix ħajjitha qisu xejn mhu xejn. Ġifieri dak huwa messaġġ illi huwa inaċċettabbli, però tista' tifhem ukoll li messaġġ fuq il-każ per se ma nistax nagħti għaliex m'għandix id-dettalji tal-kundizzjonijiet attwali. Iva, aħna ninsabu xxukjati, ninsabu irrabjati, ħafna emozzjonijiet fil-fatt, diffiċli biex tesprimihom. Il-biċċa xogħli l-femiċidju huwa il-riżultat estrem ta' kultura patriarkali, ta' violenza bbażi tal-ġeneru, ġifieri tibda minn affarijiet kejknin żgħar ħafna li forsi jidru insignifikanti li anke niċċajtaw bihom ħadd għalik kemm inti għaġba. Ħafna affarijiet minn daw, imma mbagħad naraw l-estrem tagħhom f'dak li ġara ftit ilu. Tkun tixtieq tesprimi kollox, diffiċli. Għaliex fis-soċjetà hawn inġustizzja ikkawżata mill-patriarkaliżmu li qiegħed fostna kullimkien fil-mod kif naħsbu, kif inġibu ruħna. Allura bil-fors tikkawża din l-angst ġo fina. Iva, jeħtieġ naraw x'irid isir, x'mhux qed jiffunzjona. Ġifier minkejja x-xogħol kollu li nagħmlu nassikurak xogħol kbir qed isir, xogħol ta' kuljum kif jaf kulħadd hawnhekk, ġifier aħna non-stop is-sena kollha bħal sħabi u l-professjonisti kollha l-oħra. Minkejja dawn l-isforzi kollha, kif allura jiġri każ bħal dan? Allura naħseb jiena bħalma jiġri dejjem irdu nniefqu u nagħmlu eżami tal-kuxjenza, is-sistema tagħna, nistgħu naġġornawha, nistgħu nidentifikaw fejn eżatt fis-sistema mhux qed jaħdem, jew għandu bżonn jiġi rinfurzat. Żgur li hemmx nirranġaw, dejjem hemmx tirranġa, il-perfezzjoni ma teżistix. Jiġifieri naħseb jiena wasal iż-żmien iva li npoġġu bil-qiegħda u naraw x'nistgħu insaħħu biex tintrefa r-responsabilità u kemm jista' jkun, għaliex aħna ma nistgħux inkun nipprevedu x'ħajjiġri, imma kemm jista' jkun ikollna l-istrutturi kollha f'posthom biex issir dejjem ġustizzja kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Importanti ħafna.